We hear the Dutch talent, and quite frankly, there is none. Kompetizzjoni bħal di tista' tgħinek. Mhux ħajqablu miegħi sħabi imma naħseb għal dan nixtieq intik ċans. Milli rajt illum it-triq hija iktar minn twila ta'. Vera tħobbux. Waħda mill-aħjar li smajt dal-istaġun. Vera. Ejġieldu. X-Factor Malta, minn nhar il-ħadd 8 ta' Ottubru fuq TVM.